U Rakel Għamlu ġiet ivvutata bħala l-aktar Islander illi jħobbu għal-Maltin. U hemm diskussjoni sħiħa, nissuġġerulkom illi jekk tridu jkollkom ċans. Dal-grupp para ġvera. U għaraw x'jgħidu fuqha, imma aħna ma nemmnux, forsi jiena mhux ta' vera daw. Allura noħorġu fit-triq u nitfgħu subajna fuq il-polz tal-poplu. Ħan nistaqsu n-nies, jekk jarawx la violent għax minn hemm. U jekk toġobhom x'rakel, ħamur, murid. U s-sena nawaj. Għanna taraħ la violent. La, ma nara. Ma joġbokx. Inta raħ la violent. Għaxa jisir bi. Għalissa futbol zgur. Futbol bis. Futbol bis. Imma jkun hemm in-nisa għafu. Imma dak fuq il-television ma jiswew xu. Taraħ la violent. Ija. Taraħ la violent. Le, Għat minkom. le. Għalix. Għax sinċerament bla sens u għajmin jekk taraħ ġes biex titaqdaqa minna tijaj. Jara tagħna fil-każ. La violent. Eżatt. Tajjeb, thank you, sinjura, thank you. Taraħ int. Le, Laqqas. Mila ma narax, Ejlek na, minu l-favorit tiegħek? il-Enja. U Rakel toġbok? Iva u le, ma tħassara naħa. Imma taf li qed jivvutaw la bħala l-favorita? Għalfej taħseb qed jivvutaw la bħala l-favorita? Għax għat jitħassru għannis. Għax jisom qabdu naqa maħħa u biex jitallawra l-valur għat jivvotaw l-annis ħalli tkun il-favorita, forsi jismaw aktar aħjar. Inti xej, għazan kun hemm l-irġiel ukoll. Xej. Ma tantx l-irġiel Maltin jiena ma tantx jolqtuni. Inta raħ, La, sjew wesel zaħir. ma jħallukx. La. Mnalla, għax kun hemm Mur għara l-futbol, isma' minni, mu. Mela, jien staqsejt nofs ir-raħal ġdid u qed ngħidlek ħafna nies ma jarawx għax għaddej il-futbol. Tajjeb, imma l-ftit li jarawh ir-Rakel jaħsbu li għal-favorita għas sempliċi raġuni illi tant għamlu l-oħrajn illi jitħassruha.